It-tazza tad-dinja tinsab magħna u kull ma jmur id-deni fost il-partitarji għal din l-akbar kompetizzjoni tal-futbol fid-dinja qiegħda dejjem tiżdied. Dan jista' jingħad ukoll għal Malta, kif Crew ta' One News mar jiltaqa' mad-dilettanti tat-tazza tad-dinja li rħewla sa triq il-merkanti sabiex ipartu l-kupuni ħalli jkunu jistgħu jaqdu l-album. Għamel il-praċett it-tifel u llum ġejt nibdillu li tratti ħanraħ kontent. Biex tipprova taqqat l-album diffiċli imma taqdu għax il-budget skarsa ħafna. Għat t-teleġimma li nġi hawnhekk għax l-ewwel tibda ssibhom bad dejjem joqsu. Bekk ikunu warmi m'għandek ċans ssibhom għax mbagħad jinbjaw bloli. Issa naraw baqa' li tnej oħra għal żewġ kupuni kull ma qiegħed jingħu. Tkellimna ma' Dominik Anastasi li kien il-moħħ wara din l-inizjattiva li ilha ssir f'Malta għal dawn l-aħħar 30 sena. Jiena vesti direttant tal-futbol ovvjament u missieri bil-negozju konna 5 sobbinat jiena mhux posti għadin 5 u bdejt nipprova nsib xi ħaġa. U dejjem kont direttant tal-futbol nibgħat l-immola u minn hebdet l-istorja. Is-sur Anastasi qal li ta' kuljum jiġu diversi nies. Madankollu l-aktar li jkunu mħabtin huwa fit-tmiem il-ġimgħa, kif triq il-merkanti tkun maħnuqa b'mijiet ta' persuni, fosthom anke politiċi u turisti li jkunu qalb tala f'Malta. L-iktar li jiġu huwa s-sibt, ikun hawn mijiet triq mimlija ma jistgħux jgħaddu ġifieri n-nies. Kuljum dejjem ikun hawn fil-għodu dawk 30-40 ruħ u din ilha sejra ġifieri xi 30 sena issa ġifieri li jiġu hawn u jpartu. Sar post magħruf tal-kupuni hawn isibuha. Barranin tal-cruise liners jiġu iċemplu l-familja jbatulhom SMS is-numri u partu għas jaraw il-pajjiż biex joqgħdu partu. Minkejja li tradizzjoni ilha ssirtu l dawn is-snin kollha. Illum il-ġurnata it-partit tal-uċuħ tal-plejers tal-futbol qiegħed isir ukoll online permezz ta' diversi gruppi fuq il-midja soċjali.